il-lokalitajiet fejn iż-żgħażagħ tagħna ġew snilu, il-koppji żgħażagħ tagħna biex irabbu l-familji tagħhom qed jisfgħu assedjati minn kriminalità li qed iġġelhom jibżgħu ġewwa darhom, jibżgħu jitilqu darhom, jibżgħu ħallu l-wiedhom joħorġu barra fit-toroq. Il-gvern fid-dawlta ta' kollu ma jagħmel xejn. Hija tsiket u hija passiv. Irridu mill-oppożizzjoni nibdew niġġieldu għal dawn il-familji tagħna, għal dawn iż-żgħażagħ tagħna, għal dawn l-anzjani fi djarhom ħalli għal darb'oħra. Malta illi kellna l-fama the safest country in the world ma tiġix issa mifnija bħala one of the least safe countries in the world.